Il-ġest żgħir tagħkom juri li kull wieħed u waħda minna jost il-valur veru tal-altruiżmu u xi jfisser li tagħmel parti minn komunità. Dan il-messaġġ tal-President ta' Malta Mary Louise Koleiro Preka waqt żjara fl-iskola primarja tas Siġġiewi li sservi ta' ċentru ta' skola sajf. Messaġġ ta' solidarjetà u favur inizjattivi solidali, partikolarment tal-attivitajiet bilan li jiġbru fondi għal kampanja l-istrina BOV Piggy Bank li qed isiru matul is-sajf fiċ-ċentri ta' skola sajf. Fil-preżenza ta' tfal, ġenituri u edukaturi, il-President ta' Malta saħqet li fil-Presidenza attivitajiet u żjarat fost it-tfal huma l-isbaħ momenti kif tkun tista' tiltaqa' mal-mexxejja tal-futur u biex nippreparaw x'iridu nlestu biex il-qudiem imexxu pajjiżna. Dan fl-istess waqt li t-tfal jagħmlu u jieħdu sehem f'attivitajiet favur persuni fil-bżonn biex tul is-snin l-għaqda u s-solidarjetà jibqgħu elementi li jiddistingwu lill-poplu Malti.